Jiena ma nerġax immur suppost Manchester. Illa liex huwa post daqsxejn maħmuġ. Meta mort jiena back in 2018 kien hemm vera ħmieġ. Ħafna nies sfortunatament għandhom problema ta' droga u kollha qegħdin barra u dal-affarijiet ipprova tgħinhom. Imma ma jkunux iridu. Tittoqgħod attent hekk hemm tgħinha x'ejja. Kien daħle droga partikolari. Eh, għalhekk mort mela convention, eh. U kienet ħadet over u kien hemm ħafna nies ishom zombies u l-affarijiet. Istras imma qatt ma mort jien Manchester verita. U anke l-ħotel, il-ħotel li konna fiha kienet minn daw. Fimmentax naqa tijak. Nija, ma konna xabarġiela, naraf kif kem nitħlu nordu u nħorġu l-barra. U kienet minn daw il-hotels li naħseb anka jbeħu l-organi minna. Il-ħanina. Eh, kienet. Tissugra li jisir u ktak xaħad. Taħt il-sodda kelli għanni. Kem ħalla, ma ħallas 25 euro kol jom, u le biex għax inti t-tifem u kol xe t-tiħu għalli jatħallas. Taħt il-sodda kelli għanni ring, il-kulur taħħa jgħidlek li kienet jgħilem xie sentej. Fil-hotel. Fil-hotel.